L-aġenzija tal-klassifikazzjoni tal-kreditu MOODY'S tat Marka High Plus lil Malta fejn għandu x'jaqsam il-kontroll ta' korruzzjoni. Fir-rapport annwali tagħha fuq pajjiżna l-aġenzija MOODY'S ikkonfermat kif Malta m'hawnx problemi bil-korruzzjoni jew bil-liġi jew aħjar ir-rule of law. Dan ir-rapport magħruf bħala Issue in-Depth Report kien ippubblikat fl-aħħar jiem. L-esperti ta' MOODY'S issostnu li f'pajjiżna hawn robust policy framework u jgħidu li Malta's institutional improvement is also reflected by the relative high ranking in the worldwide governance indicators of the World Bank. Fil-fatt, skont dan l-istudju tal-World Bank, Malta qiegħda fost l-aħjar kwart tal-pajjiżi madwar id-dinja fejn jidħol il-kontroll tal-korruzzjoni. Fejn tidħol ir-rule of law, jiġifieri s-saħħa tal-istituzzjonijiet, pajjiżna wkoll qiegħed mal-aħjar pajjiżi madwar id-dinja. Jingħad li Malta tinsab pożizzjoni aħjar minn ta' pajjiżi oħra bl-istess rating. Dan iċ-ċertifikat pożittiv isegwi ċ-ċertifikat mogħti lil pajjiżna mill-Kummissjoni Ewropea fil-Country Specific Recommendations. Filwaqt li għal 14 il-pajjiż nofs il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni rrimarkat fuq il-problema tal-korruzzjoni u d-djufija tal-istituzzjonijiet. Fil-każ ta' Malta, il-Kummissjoni Ewropea ma sabet l-ebda problema. B'hekk filwaqt li l-Oppożizzjoni tkompli bil-propaganda u l-ħidma tagħha kontra l-isem ta' pajjiżna, l-esperti tal-MOODY'S u l-Kummissjoni Ewropea għadhom jikklassifikaw lil Malta bħala pajjiż mingħajr problemi ta' korruzzjoni u fejn l-istituzzjonijiet huma b'saħħithom.